Fiż-żjara lil pazjenti Maltin li qed jirċievu l-kura medika f'Londra, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern għaddej bitħejjiet biex l-ewwel 10 mediċini minn ftit aktar minn 40 għall-kura tal-kanċer jiddaħħlu fil-formularju u bekk jingħataw mingħajr ħlas. Dan bħala parti minn bidla transitorja li fiha l-Gvern qed jieħu fuq il-pejs tal-mediċini tal-kanċer flok il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund u bekk il-pazjenti jingħataw il-kura bid-dritt u mhux b'karità. Sakemm isseħħ il-bidla il-pazjenti xorta se jibqgħu jiġu mejjuna mill-Malta Community Chest Fund. Flimkien ma' Anġel Kuxkieri u Reni Zerafa ta' Puttejn Kers, il-Prim Ministru Robert Abela u Martu Lidja tennew l-appoġġ kontinwu li Malta tibqa' tagħti għal kawżi soċjali bħalma tressa l qudiem din l-għaqda li twettaq ġid kbir fis-soċjetà Maltija. Mal-Prim Ministru Robert Abela f'Londra kien hemm il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Abela li flimkien waslu dan il-messaġġ ta' kuraġġ lill-familji Maltin. Tifhem illi għaddejjin minn momenti ta' diffikultà kbira, sfidi li huma kbar, iżda mbagħad tara is-solidarjetà tal-poplu Malti, l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern mod ġenerali biex is-sofferenza ta' dawn il-persuni intaffuha kemm nistgħu u mbagħad ukoll li nipprovdu s-servizzi kollha li huma meħtieġa biex il-pazjent jista' jiffoka fuq saħħtu fuq il-kura tiegħu, imbagħad l-istat u l-għaqda volontarja jieħdu ħsieb il-bżonnijiet l-oħra kollha tagħhom. Hemmhekk fejn verament nara il-valuri tant b'saħħithom tal-poplu Awċi u Malti. Iż-żjara ta' Dr. Abela bdiet fl-Isptar Royal Marsden li huwa meqjus bħala wieħed mill-aqwa ċentri tal-onkoloġija fid-dinja milquh mill-konsulent Dr. Francesca Sillato. Dr. Abela seta' jara x-xogħol li jsir biex tingħata kura speċjalizzata lil min jiġi bżonna. Dr. Abela li huwa l-ewwel Prim Ministru Malti li żar lil Puttejn f'Londra iltaqa' wkoll mal-kirurgu Malti Matthew Schembri li jaħdem f'dan l-isptar fejn jispeċjalizza fir-robotika għat-trattament tal-kanċer tal-prostata u r-riċerka dwar l-użu tal-intelligenza artifiċjali biex titjib il-ħajja tal-pazjent fil-vjaġġ tiegħu wara d-dijanjosi. Ġieli nkun miexi fil-kuritur u niltaqa' ma' xi pazjent Malti u tinduna li jieħdu r-ruħ meta tkellimhom bil-Malti għax qegħdin ovvjament għal xi ħaġa tqila lihom it-trattament tal-kanċer. Allura jsibu xi ħadd familjari magħhom jħossuhom komdi. Fisem il-Gvern Malti, il-Prim Ministru ippreżenta wkoll donazzjoni li Royal Marsden Cancer Charity li se tmur għall-investiment fir-riċerka. Iż-żjara komplet fl-appartamenti ta' Puttejn Kers Satin. Hawnhekk Dr. Abela tkellem ma' persuni ta' etajiet differenti li qed jgħixu f'dawn il-postijiet sakemm jieħdu l-kura meħtieġa. Dawn il-familji nnutaw l-appoġġ kbir li jirċievu mingħand Puttejn Kers. Ġie rrimarkat ukoll kif l-għajnuna mogħtija mill-Gvern tissarraf li f'mument ta' sfida jiġu koperti l-ispejjeż marbuta mal-vjaġġ mhux biss ta' persuna li takkumpanja lil pazjent fosthom tfal iżda anke tieni persuna. Iż-żjara komplet fil-proprjetà l-ġdida ta' Puttejn fiċ-ċentru ta' Londra fejn jinbnew appartamenti għal familji Maltin u Awċin eqreb ta' fejn il-pazjenti jirċievu it-trattament mediku. Ingħad kif din il-binja frott id-donazzjonijiet tal-poplu Malti u l-għajnuna mill-Gvern se tkun imsemmija għal mibki tabib Dr. Viktor Kalvanja li ħaddem ma' ta' tfal u familji li ntlaqtu mill-marda l-kanċer. Bis-saħħa ta' din il-binja li issa hemm permessi biex jitlaq ukoll sular ġdid se jiġu akkomodati ma' 80% tal-pazjenti u qraba li jiġu bżonn akkomodazzjoni waqt li jkunu fl-Ingilterra biex jirċievu l-kura. Sitwazzjoni li sa 20 sena ilu kienet għal kollox differenti, hekk kif il-familji u l-pazjenti kien ikollhom jaħsbu huma fejn joqogħdu bl-ispejjeż li ġib magħha. Preżentament bejn 60 u 90 pazjent jivvjaġġaw minn Malta lejn l-Ingilterra kull xahar biex jirċievu kura fi sptarijiet fiċ-ċentru ta' Londra. Iż-żjara tal-Prim Ministru intemmet għand is-Sorjiet Franċiskani f'Londra li wkoll jiddedikaw il-ħin u r-riżorsi tagħhom biex joffru assistenza mill-qalb b'servizzi li jiffaċilitaw il-ħajja tal-familji Maltin waqt li jkunu għaddejjin minn mumenti ta' sfida. Intant il-President ta' Puttejn Kers, Anġel Kuxkieri, irringrazzjat lill poplu Malti u Awċi tal-appoġġ li dejjem wera lejn l-għaqda li taħdem mal-familji fosthom tfal morda bil-kanċer. Bis-saħħa tad-donazzjonijiet u grazzi għall poplu Malti u Awċi irnexxielna nixtru għaxtrejn appartament li qed nagħtu nofru b'xejn lil dawn il-pazjenti u l-familjari tagħhom li jiġu tal-isptar. Issa nħeġġu biex fil-ġimgħa l-kbira bħalma għamilna hekk f'Satin noffru akkomodazzjoni wkoll ġewwa ċ-ċentru ta' Londra d-darba.